Il-kellim ewlieni nazzjonalista għat-turiżmu Mario De Marco għamel diversi dikjarazzjonijiet żbaljati waqt li ħassem fuq il-programm Popolin fuq ix-xandir nazzjonali. Hawn De Marco saħansitra ta' ċifri ħżiena dwar il-profil tat-turisti li jżuru pajjiżna, kif ukoll joħroġ mid-dejta uffiċjali tal-aħħar snin li tiġi pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Fl-interventi hawn De Marco sostna li l-akbar kategorija ta' turisti li żaru Malta fl-aħħar snin kienet dik ta' taħt l-24 sena. L-ikbar kategorija ta' turisti li aħna għandna bħala età huma l-under 24. Madana kollu skont l-NSO din il-kategorija s-sena l-oħra ammontat għal kważi 862,000 turist jew 24% biss tat-total. L-akbar faxxa ta' turisti li ġew fostna fl-2024 kienet dik ta' bejn il-25 u l-44 sena, b'500,000 iżjed minn dawk taħt l-24 sena, segwita minn dawk ta' bejn il-45 u l-64 sena. Dan ifisser li l-kategorija li semma De Marco kienet it-tielet l-akbar u mhux l-ewwel kif sostna. L-istess jgħod tal-argumenti ieħor ta' De Marco dwar it-tkabbir fl-industrija tat-turiżmu fejn qal li dan seħ biss grazzi għal dawk taħt l-24 sena. Min analiżi tal-istatistika uffiċjali għal perjodu bejn l-2012 u l-2024 jidher li din il-faxxa ta' età ra żieda ta' madwar 570,000 turist, jew 27% biss, waqt li l-kategorija ta' bejn il-25 u l-44 sena żdiedet biżjed minn 850,000, jew 40%. Anka fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena l-NSO juri li t-turisti taħt l-24 sena ammontaw għal 25% tat-total. Id-Deputat Prim Ministru Ian Burch li hu wkoll responsabbli għat-turiżmu u ħaseb fl-istess programm televiżiv qallu b'mod ċar li huwa żbaljat. Mux minnu, jina qiegħed ngħidlek illi minn dawk l-4 miljun turist li inti qed tagħmel referenza li se jiġu din is-sena, tajjeb kważi 80% huma nies tal-fuq mill-24 sena. Bil-maqlub jidher li l-kellim tal-Oppożizzjoni bbaża l-analiżi tiegħu esklusivament fuq iċ-ċifri ta' wissu, l-aktar xahar popolari fil-qasam turistiku. Meta De Marco kien Ministru għat-Turiżmu qabel l-2013, l-akbar kategorija ta' turisti f'Awwissu ukoll kienet dik taż-żgħażagħ taħt l-24 sena f'Awwissu. L-istess jiġri f'Lulju. Waqt li tassew li l-akbar kategorija kienet dik taż-żgħażagħ taħt l-24 sena, f'dan ix-xahar ukoll jiġu eluf biex jistudjaw l-Ingliż, li iniċċa importanti ekonomika, fejn jaħdmu mal-1400 full-timer u tiġġenera mal-160 miljun euro qlieħ lill-pajjiż fis-sena.